Il-Prim Ministru Robert Abela qal li użu prattiku tat-teknoloġija ġdida fil-ħajja ta' kuljum għandha tajn biex il-poplu Malti ma jibżax minn din l-innovazzjoni, anzi jagħmilha tiegħu. Kompla jgħid li r-rwol tal-intrapriżi lokali u l-innovazzjoni tagħhom tista' tkun ċafetta importanti biex jintlaħaq dan l-għan. Il-Prim Ministru għadda dan il-messaġġ waqt żjara lil Bajada Lions Group fejn iltaqa' mal-ħaddiema tal-kumpaniji vari li jiffurmaw dan il-grupp, inkluż inġiniera u esperti tat-teknoloġija li jurew it-teknoloġiji ġodda li qegħdin jiżviluppaw. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Internu x-xogħol Byron Camilleri u d-Deputat Cressida Gallia, il-Prim Ministru qal li l-għodda teknoloġika għandha tkun aċċessibbli għal kulħadd. Dr. Abela stqarr li int min int taqla kemm taqla u għandek kemm għandek żmien għandek tgawdi bit-teknoloġija bħall-intelligenza artifiċjali li mhijiex biss niċċa ekonomika importanti imma għodda għal kull qasam tal-ħajja. Bajada Lions Group li opera mid-żona industrijali ta' Bulebel għandu 35 sena ta' esperjenza fil-qasam tal-fotovoltaiċi u jħaddam aktar minn 200 persuna. Fis-snin li għaddew kompla jkabbal l-operat kemm b'servizzi ġodda brabta mal-enerġija kif ukoll fl-oqsma tal-ospitalità u l-kura tal-anzjani. It-tmexxija spjegat lid-delegazzjoni tal-Gvern li fl-aktar żviluppi riċenti il-grupp qiegħed jiffoka mhux biss fuq aktar diġitalizzazzjoni iżda saħansitra investa fi startups innovattivi u qiegħed joffri servizz ta' inkubazzjoni. Intqal li b'dan il-mod il-grupp qiegħed jilqa' lill-startups fit-tim tiegħu u jgħinhom jiżviluppaw il-prodotti tagħhom. Fost id-diversi teknoloġiji li ntwerew lill-Prim Ministru kien hemm innovazzjonijiet li jitwaħħlu ma' robot, it robotika u kelb robotiku. Dawn qegħdin jiġu żviluppati u integrati mill-kumpanija Kingswell Innovation. Bihom qegħdin joħolqu funzjonijiet ġodda illi fihom il-bniedem ikun fil-kontroll iżda jevita sitwazzjonijiet perikolużi jew anke jieħu lura ħiliet permezz ta' prostetiċi. Ma' kumpanija oħra Digital Brain, Dr. Abela ddiskuta użi varji tal-AI kemm fil-monitoraġġ ta' pazjenti fis-swali, kontrolli tat-tagħmir tas-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol, chatbots u sistemi għal trasport aktar effiċjenti. Il-fundatur ta' Bajada Lions Group, Mark Bajada, qal li l-grupp qiegħed irawwem ekosistema li taqqat l-operat ta' negozju tradizzjonali ma' teknoloġiji trasformattivi kemm għal klijenti u anke għal pajjiż. Stqarr li jemmen li Malta tista' tkun kompetitur ewlieni għal soluzzjonijiet ta' awtomatizzazzjoni intelligenti u ta' intrapriżi xprunati mill-AI.